Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali żamm numru tal-laqgħat ta' konsultazzjoni mal-bdiewa u r-raħħala kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex biex magħhom jiddiskuti l-viżjoni għall-agrikoltura u l-ikel li kienet adottata mill-Kummissjoni Ewropea li tipprovdi pjan ċar u ta' direzzjoni għall-futur tas-settur. Issa l-pass li jmiss huwa li l-Ministru Refalo imur fil-Kunsill tal-Ministri li jmiss fil-jiem li ġejjin biex hemmhekk iwassal il-proposti tal-bdiewa u r-raħħala Maltin u Għawċin. Qegħdin hawn illum biex għal darb'oħra nisimgħu il-leħen tal-bdiewa u tar-raħħala tagħna dwar il-politika li aħna bħala Malta rridu nfasslu għall-bdiewa u r-raħħala tagħna sew għar-rigward is-settur agrikolu kif ukoll għar-rigward il-kunċett tal-ikel. Fuq livell Ewropew il-Ministru Refalo stqarr li Malta tqis l-erba' oqsma li tiffoka fuqhom il-viżjoni bħala essenzjali u kruċjali. Dawn huma settur attrajenti, settur kompetittiv u reżiljenti, settur li jiflaħ għall-futur u kundizzjonijiet ta' għajxin u xogħol ġust f'żoni rurali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti fih dan l-istess Ministeru Xarlo Camilleri tella l-importanza tal-konsultazzjoni li saret u kif Malta ħadmet qatih rigward dan id-dokument. Aħna bħala Malta qed nagħmlu konsultazzjonijiet mas-settur biex neħdu il-feedback tagħhom dwar dan id-dokument. Dan id-dokument se jiġi diskuss fil-Kunsill għall-Agrikoltura li ġej fl-24 ta' Marzu u għalhekk qed nippreparaw għalih